Il-multi għal dawk li ma josservawx ir-regoli tas-saħħa u s-Sigurta fuq il-post tax-xogħol mhumiex ta' deterrent biżżejjed. Din l-opinjoni tal-Awditur Ġenerali f'rapport dettaljat li fih analizza l-operat tal-Awtorità Maltija għas-saħħa u s-Sigurta fuq il-post tax-xogħol. L-Awditur Ġenerali jinnota kif multa amministrattiva ta' massimu ta' €450 ma tirriflettix ir-riskji li hemm minn ċertu ksur ta' liġi. Dan bħal meta ħaddiem ikun qed jaħdem mill-ogħli mingħajr azzjonijiet preventivi. Għar minn hekk jirriżulta li fil-qorti tal-Maġistrati il-multi wkoll mhux qed ikunu fuq in-naħa tal-massimu. B'hekk min qed jabbuża jinsab f'sitwazzjoni li ma jiddejjax jissogra multa. Fl-2012 inħarġu 232 multa, fl-2013 160, fl-2014 153 u fl-2015 187 multa. Mir-rapport tal-Awditur jirriżulta li mhux darba u tnejn kien hemm ħaddiema li litteralment ħarbu meta raw l-uffiċjali tal-OHSA fuq il-post tax-xogħol. Fir-rapport kienu nnotati wkoll qatt ta' nuqqasijiet oħra, pereżempju fis-sajf jonqsu s-sigħat ta' ħaddiema mill-OHSA filwaqt li jiżdiedu l-inċidenti għax b'kuntrast ix-xogħol f'sit tal-kostruzzjoni jiżdied. Fuq kollox ir-rapport jikkonkludi kif il-ħaddiema angaġġati fis-settur tal-kostruzzjoni huma f'riskju akbar li jsofru inċident fuq il-post tax-xogħol meta mqabbla ma' setturi industrijali oħrajn. L-Awditur Ġenerali għandu wkoll ir-riservi tiegħu fuq il-fatt li l-Awtorita ma teżegwix ispezzjonijiet komprensivi fuq is-sit ta' kostruzzjoni. Filwaqt l-OHSA taċċerta ruħha li project supervisor ikun assenjat, ma hemmx sistema riġida u komprensiva ta' kif il-kompetenza ta' dawn il-project supervisors tkun aċċertata.